Il-Partit Nazzjonalist beda jimbotta l-qoddim id-difiża assoluta tiegħu favur Austin Gatt fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jiddiskuti n-nuqasijiet sieri fil-proċess tax-xiri taż-żejt. Din it-tattika kienet evidenti sa mill-meta tħabbar il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami li huwa qrib ħafna ta' Austin Gatt kien se jkun qed jissostitwixxi lil Claudio Grech li sejjaħ bħala xhud quddiem dan il-Kumitat. Il-rapport tal-Auditor Ġenerali jgħid li Austin Gatt ta' direzzjonijiet ċari li ċ-ċermen ta' l-Enemalta Alex Tranter fejn stabilixxa il-miri tal-hedging tal-korporazzjoni. Iżda waqt il-laqa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi minkejja illi Austin Gatt ma kienx qed jiġi diskuss, Beppe Fenekadami iddeċida li jsejjaħ bħala gidba l-involviment ta' Austin Gatt fix-xiri taż-żejt. Mu vera xejn. Ja gidba imkien ma jirriżulta dan ir-rapport ta' 300 paġna illi Austin Gatt, l-ex-ministru responsabbli l-Enemalta, imdaħal fil-procurement taż-żejt. Għal darba darbtejn Beppe Fenekadami qal illi Austin Gatt ma kellux jaqsam xejn ma dan il-każ. Gidba faċċata. Iftaħ Super One illum u tisma' il-Super One jgħid illi Austin Gatt imdaħal fix-xiri taż-żejt. Gidba. Anka il-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, il-chairman tal-Kumitat, iddefenda lill-Austin Gatt u akkuża lill-mezzi tax-xandir manipolazzjoni. M'għandix diffikultà nassumi jien ir-responsabilità tal-kelma li jiena użajt manipolazzjoni iva ċertu sezzjoni tal-medja immanipulat il-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport. Dik għadha jien u nikkonferma. Matul din il-laqa spikkaw it-tentattivi tal-membri tal-Oppożizzjoni sabiex jimminaw il-kredibilità tal-Awditur Ġenerali u l-istaff tiegħu. Minix konvint li l-Awditur jista' jkun f'pożizzjoni li jgħidilna eżattament fuq kull ħaġa li f'dan ir-rapport jista' xi jikkommentaw jew le. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Saħan Sitra akkuża li l-Awditur Ġenerali b'nuqqas ta' diċenza u li ma żamx mal-prinċipju bażiku ta' smih ġust. Allura id-diċenza ma kienx titlob illi allura dawn il-persuni issaqsiħu u tajdilu isma, għaw dawn l-allegazzjonijiet irġi rizultaw dawn fil-konfrontako għandek xi ħaġa xi tajt għajdilna, jekk kellu da prinċipju bażiku ta' ferħieri. L-Awditur Ġenerali wieġeb li xogħol l-uffiċċju tiegħu kien illi jagħmel audit illi minnu rriżultaw diversi fatti. Fi kliem l-Awditur Ġenerali dak illi kien qed jiffaċċja kien attakk sfrenat fuq l-uffiċċju tiegħu. Naħseb illi ċertu domandi mhumiex aċċettabbli għax huma attaks frenat fuq l-autonomija tal-uffiċċju tiegħi. Dak għandi x'ngħid. Għad-domandi tal-Gvern l-Awditur Ġenerali qal li x-xiri taż-żejt jolqod diversi aspetti tal-ħajja tan-nies għaliex x-xiri taż-żejt huwa l-ikbar spiża pubblika. Fil-waqt li l-Awditur Ġenerali faħħar il-pass ta' dan il-Gvern li jaħtar osservatur indipendenti fuq x-xiri taż-żejt, ikkummenta dwar kif fis-snin illi għaddew uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim-Ministru Dr. Godwin De Bono kien ipoġġi bħala membru fuq il-Kumitat tax-xiri taż-żejt. L-Uffiċċju tal-Prim-Ministru aħna kien nominat wieħed mill-istana direttur ta' Oil Exploration. U kien jattendi għal dana il-Fuel Procurement Committee. Minkejja il-qbil bejn iż-żewġ naħat li l-uffiċċju tal-Awditur ma kien se jsejjaħ bħala xhud iżda kien se jkun qed jispjega dak illi sab, l-Oppożizzjoni insistiet li l-uffiċċju tal-Awditur jieħu ġurament fuq dak illi kien qed jgħid.